Il-Premju Żagħżugħ tas-sena 2018, organizzat mill-Moviment Kerigma, intrebaħ minn Melli Ħajut. L-an tal-premju hu li jingħata ġieħ u għarfien lil żgħażagħ li bl-emil bil-karattru, bl-attività u bl-eżempju jkunu ta' xhieda nisranija għal sħabhom iż-żgħażagħ. Iċ-ċerimonja bdiet b'qudies ta' ringrazzjament mill-Arċisqof Emeritus Pawl Cremona fil-Knisja ta' San Dominku r-Rabat. It-trofew Premju Żagħżugħ tas-sena ingħata lil Sera Vella li kienet qed tirrappreżenta lil Melli Ħajut. Melli Ħajut huwa grupp soċjo-reliġjuż ta' żgħażagħ minn 12-il sena l fuq li nħoloq fil-bidu ta' snin 2000. Il-motto tagħhom huwa Moving Forward Together, Reach, Connect, Grow, Discover. Apparti mill-laqgħat ta' kull ġimgħa, iż-żgħażagħ jorganizzaw numru ta' attivitajiet regolari għal karità biex dak li jiddiskutu fil-laqgħat jattwah fir-realtà. Fost dawn l-attivitajiet insibu l-użu tal-arti tal-park sabiex iħeġġu teamwork, livins u funzjonijiet reliġjużi biex isaħħu r-ruħ, fundraising għal minu fil-bżonn, xogħol volontarju fl-ord kif ukoll attivitajiet soċjali u exchanges. Iż-żgħażagħ nominati għal dan il-premju kienu grupp żgħażagħ Corpus Christi, Asri, Matthew de Gwara Missiġġiewi u Melli Ħajut u sezzjoni żgħażagħ, Soċjetà Filarmonika Santa Marija Żebbuġ Għawdex. Dan it-trofew jingħata kull sena f'ġieħ Rudolf Saliba li kien l-ewwel President tal-Moviment Kerigma.